Abram u Sara kienu jħobbu ħafna lil Alla. Ġurnata waħda Alla qal lil Abram biex imur jgħix f'pajjiż ieħor. Għalhekk flimkien mal-qaddejja tagħhom, Abram u Sara ippakjaw kollox u telqu. Imbagħad Alla bierek lil Abram u qallu: din l-art kollha li qed tara se tkun tiegħek għal dejjem. Jiena nkompli nbierek lilek u lil Sara billi nagħtikom ħafna tfal. Alla mexxa lil Abram u lil Sara f'post jismu Hebron. Kien post tassew sabiħ. Avolja Abram u Sara kienu xjuħ ħafna, Alla tom tifel li semmew Iżak. Iżak iżżewweġ lil Rebekka u huma kellhom żewġ titfal li kien jisimhom Ġakob u Eżaw. Wara ftit il-poplu Ludi kien milqut minn ġuħ kbir u Alla bat lil Ġuseppi biex jeħlishom u jmorru joqogħdu fl-art tal-Eġittu. Imma l-Eġizzjani ma ġabux ruhom tajjeb mal-poplu tal-Alla u għamluhom skjavi. Il-poplu Ludi tgħid kemm kien jitolbu lil Alla biex jeħlishom u Alla sema' it-talb tagħhom u bagħtilhom lil Mosè. Mosè bil-għajnuna tal-Alla ħareġ il-poplu Ludi mill-Eġittu u wassalhom sal-art li Alla kien ipprepara għalihom. Hekk issa setgħu jkollhom art fejn joqogħdu u jgħixu. Imma mhux dejjem kienu jagħmlu dak li jrid Alla minnhom u ġieli spiċċaw b'ħafna battalji. Imma Alla dejjem kien jibatilhom lil min jeħlishom bħal Sansun, Debara, Ester u Gideon. Imma dawn in-nies ma setgħux jibqgħu jgħixu hekk mingħajr ma jkollhom min imexxihom. Għalhekk Alla tom slaten biex juruhom dak li Alla rid minnhom. Huwa bagħtilhom lil Sawl, David u Salamun. Imma slaten ġieli m'għamlux deċiżjoni tajba u għalhekk Alla kien jibgħatilhom profeti biex jgħallmuhom dak li kien tajjeb. Fost il-profeti insibu lil Elija, Eliżew u Iżajija. Iżajija darba ħabbar: ara ix-xebba titqal u tielet iben u jsemmuh Emanuel li jfisser Alla magħna. Wara ħafna snin, din il-weda saret realtà meta l-anġlu der lil Marija u ħabbrilha li hi se jkollha iben u li dan se jkun il-Messija imwiet. U Marija emnet f'dak li qalilha l-anġlu u qaltlu: hawn jien il-qaddejja tal-mulej, ikun minni skont kelmtek. Imma Marija kienet arusa ma' wieħed raġel jismu Ġuseppi u għalhekk Alla ried jipprepara lil Ġuseppi wkoll. Ġuseppi kien raġel tajjeb li dejjem jagħmel dak li Alla rid minnu. L-anġlu der lil Ġuseppi f'ħolma u qallu biex ma jibżax jiżżewweġ lil Marija għax dak li kien se jiġri fil-ħajja tagħhom kien skont il-pjan tiegħu. Kif huwa kien diġà wiegħed permezz tal-profeti. Ġuseppi li kien jaf x'kien għamel Alla mal-poplu tiegħu emmen u għamel kif qallu l-mulej.